Grupp ta' ħaddiema tal-qorti qed iħarxu l-ġlieda tagħhom kontra l-amministrazzjoni tal-qorti fejn qed jgħidu li ilhom snin jiġu ignorati fuq ħlasijiet tal-overtime li huma dovuti lilhom. Dawn il-ħaddiema qed jgħidu illi wara li l-ittri tagħhom ġew ignorati ma kellhom l-ebda għażla ħlief li jippreżentaw ittra ġudizzjarja fil-qorti biex jiksbu ħlas għax-xogħol tas-sara li kienu wettqu mingħajr ma kienu tħallsu. It-22 ħaddiem resqu rikors fil-qorti kontra l-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard, il-kap tal-Eżekuttiv tal-Aġenzija tas-Servizzi tal-Qorti Eunice Grek Fiorini u Johan Gallia, is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru tal-Ġustizzja. L-impjegati tal-qorti spjegaw kif diversi ittri u emails li nkitbu qatt ma ġew imwieġba uffiċjalment dan minkejja li ddiskutew is-sitwazzjoni ma' Grek Fiorini kemm formalment kif ukoll b'mod informali. Huma qalu li kienu ħadmu numru ta' sigħat żejda fuq talba tal-maniġment matul l-aħħar 3 snin iżda qatt ma tħallsu għax-xogħol ekstra li għamlu. U minkejja diversi weddiet li din il-kwistjoni se tiġi riżolta wara t-talba tagħhom ġiet aċċettata, xorta qatt ma ġiet indirizzata.